Dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: fuq il-katedra ta' Mosè għadu il-kittiba u l-Fariżej, mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu qated kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor, waqt li huma stess anqas b'sebgħu wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabbru il-filateri u jtawlu il-ġmiemem tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi. U jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzezz u lin-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mgħallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa. U ssejħu lil ħadd missierkom fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu, dak li hu fis-smawiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu, il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Għaliex Ġesu wasal biex qajjar lil Fariżej ipokriti u ieħor. Il-kelma ipokrita tfisser attur, xi ħadd li jagħmel show bih innifsu biex jiġbed l-attenzjoni fuqu. Dawn il-Fariżej minħabba l-istil ta' ħajja li kienu jgħixu, kienu jaħsbu li huma l-aqwa u l-aħjar u l-aktar nies tajba u li xraqilhom il-qima. Kienu nies mill-aktar supervi u jaraw lil kulħadd madwarhom bħala inferjuri għalihom. Ġesu urjhom li f'dak li kienu jagħmlu kienu qed jinsew dak li hu l-essenzjal bħal ġustizzja u l-imħabba ta' Alla. Kienu wkoll tilfu il-fissjoni tagħhom dwar Alla u dwar l-iskop tal-liġi. Dawn il-Fariżej kienu jpoġġu fuq l-oħrajn toqol żejjed u ordnijiet, imma jonqsu milli juruhom il-karità b'mod speċjali ma' dawk li kienu dgħajfa u fqar. L-essenza tal-komandamenti ta' Alla hi l-imħabba. L-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu. Alla huwa mħabba u dak kollu li jagħmel joħroġ minn din l-istess imħabba li għandu għalina. L-imħabba titlob sagrifiċċju. Hi imħabba li tagħna u terfa' it-toqol tal-oħrajn. Inti tħalli din l-imħabba ta' Alla titrasforma lil moħħok u lil qalbek. Mulej, imlini bimħabtek u bil-ħeġġa għas-saltna tiegħek. Amen li jien naġixxi biħnina, b'ġentilezza u b'ġustizzja fir-relazzjonijiet tiegħi mal-oħrajn u f'dak kollu li jiena nagħmel. Marija Ommi, int li inti x-xempju tal-umiltà, għallimni nilqa' t-twissijiet ta' ibnek u nasal nindem mis-supervja tiegħi u nistqar li neħtieġ lill-Alla biex jaħfirli u jurini kif għandi nikber fil-qdusija li hu jrid jara fija. Amen.